Flaqa li kellu mal-Kamra tal-Kummerċ, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li l-Oppożizzjoni se tibqa' tagħti s-sem tagħha biex jinstabu opportunitajiet miċ-ċirkostanzi li evolvew bil-pandemija ħalli n-negozji tagħna jiskopru modi ġodda biex joperaw u jibqgħu sostenibbli. Adrian Delija saħaq li l-Oppożizzjoni tibqa' tinsisti dwar il-bżonn ta' diskussjoni bejn il-partijiet kollha biex inkunu ċerti li nipproteġu dak li nbena sa issa b'soluzzjonijiet prattiċi u li mhumiex maqtugħin mir-realtà ta' madwarna. U qal li se jinsisti biex il-pjattaformi li ħoloq il-Partit Nazzjonalista ma' l-oqsma u s-setturi kollha f'dawn l-aħħar ġimgħat jinżammu u jibqgħu jintużaw biex jibqa' jkun hemm kjarezza bejn il-partijiet kollha dwar dawk li jkunu l-aktar kwestjonijiet importanti tal-mument. Minħa tiegħu David Xwiereb, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, qal li bħala Kamra jilqgħu dejjem bi pjaċir l-istedina tal-Partit Nazzjonalista għal laqgħat u diskussjonijiet aktar u aktar bħalissa li qed ngħixu żminijiet bla preċedent. U spjega kif il-Kamra tal-Kummerċ qiegħda kawta hekk kif dejta xjentifika li wieħed jista' jorbot fuqha f'dawn iċ-ċirkostanzi ma teżistix fil-pajjiż. Madankollu qal li bħala Kamra qed iħarsu lejn pjan fit-tul u li sabiex jagħmlu dan ingaġġaw 130 persuna minn oqsma differenti sabiex jitfassal pjan għan negozji Maltin għax-xhur u snin li ġejjin. Dan il-pjan se jkun qed jagħti priorità li 3 fatturi importanti: l-ekonomija tal-pajjiż, is-saħħa fiżika u s-saħħa mentali tal-poplu, b'din tal-aħħar tingħata attenzjoni speċjali. It-tim li se jkun qed jagħmel dan l-eżerċizzju se jkun qed jiġbor informazzjoni u jfassal pjan ta' azzjoni li jkun holistiku u li jkun imexxi bl-eżempju. Jakkumpanjaw lill-kap tal-Partit Nazzjonalista din il-laqgħa kien hemm id-deputati Claudio Grech u Kristi De Bono, filwaqt li mal-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb attendew ukoll il-Viċi President Marisa Xwiereb u Direttur Ġenerali Kevin J. Borg.